David Casa, l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, qed jinżista li żewġ kandidati tal-Partit Popolari Ewropew għal kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea jimpenjaw irwieħhom milissa li jekk xi ħadd minnhom ikun fil-kariga idaħħal il-liġi Ewropea magħrufa bħala l-iSLAPP. Din il-liġi tipproteġi lill-ġurnalisti minn kawżi f'pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea li jiswew il-miljuni tal-euro. David Casa għamel dan l-appell waqt dibattitu fil-Parlament Ewropew dwar il-libertà tal-medja. Abusive practices are not acceptable in the European Union and they must be stopped. And we can do something about it. We, as the EPP, must commit that our candidates for Spitzenkandidaten will introduce EU legislation to protect journalists. Manfred Weber and Alexander Stubb, I know that both share this concern. I know that they understand its importance, and I believe that we can be pioneers for the protection of journalists across Europe. David Casa fakkar li qabel inqatlet il-ġurnalista Defni Caruana Galizja kienet vittma ta' dawn il-prattiċi fost l-oħrajn mill-Bank Pilatus. Fl-istess dibattitu fil-Parlament Ewropew fi Brussell ħasem il-ġurnalist Malti Matthew Caruana Galizja li tkellem dwar l-importanza li l-ġurnalisti ikunu liberi li jinvestigaw dak li jridu u mhux ikunu medda kemm finanzjarjament jew inkella biqtil bħalma ġara lill-ommu Defni Caruana Galizja. Our work can only have immediate consequences on the corrupt when press freedom is strong, but also when law enforcement authorities are independent from central government and private interests. Even in contexts where there is press freedom on paper and where journalists appear to be reporting freely, if law enforcement authorities are not free to prosecute, are not independent, are not beholden to private interests, then yes, there are still going to be murders of journalists. Kelliema oħra fit-dibattitu kien jinkludu ċ-ċermen tal-grupp tal-PPE Manfred Weber kif ukoll ġurnalisti u edituri minn madwar l-Ewropa.